sens ta' responsabilità kbira li tkun l-ewwel Malti, l-unika Malti. Naf li oħrajn fil-futur nittama li jsegwu xi ftit responsabilità li anke mur tajjeb biżżejjed biex ninkoraġġixxi oħrajn komplu f'dan il-programm. Ara jiena qed nistudja r-relazzjoni bejn il-reliġjożità personali u l-gwerra, partikolarment fil-perjodu tal-Kavallieri ta' Malti, ġieli seklu 16 u 17. First of all, in general terms, it's important to keep enlarging this institute so that its membership corresponds to that of the European Union. We are part of the European project and we regard it as a necessity for us to have member states that are also the member states of the European Union. Dinja istituzzjoni importanti ħafna fejn hawnhekk qed naraw li riċerkaturi u professuri ta' fama internazzjonali mhux biss fuq livell Ewropew jiġu u jiltaqgħu bejniethom. Allura importanti li aħna bħala Malta mhux biss nieħdu din l-opportunità ma nagħtu wkoll l-opportunità lil Maltin, riċerkaturi Maltin u anke professuri Maltin ikun jistgħu jaħdmu aktar mill-qrib ma' din l-istituzzjoni Ewropea. L-ħsieb tagħna bħala Gvern huwa li mhux biss issa sirna parteċipanti f'din l-avventura ġdida ħanajdu hekk minn dan aspett, imma wkoll li nesploraw possibiltajiet oħrajn ta' kooperazzjoni. Fil-fatt waqt li konna qed nitkellmu semmejna żewġ opportunitajiet oħra li jistgħu jinqalgħu fil-futur biex aħna nkunu qed nikkunsidraw li nipparteċipaw fihom anki b'ħidma u kollaborazzjoni ma' din l-istituzzjoni. U allura nħarsu l-qudiem mhux biss lista li sirna partners li qed nikkontribwixxu għal din l-istituzzjoni Ewropea, imma wkoll li finalment inkomplu nkabru l-parteċipazzjoni ta' Malta permezz ta' istituzzjonijiet jew anki programmi oħrajn li sta' jkollna fil-żmien qasir. Jiena r-riċerka tiegħi bdiet bħalma tibda ta' kulħadd mod ġeneriku ħafna, jiġifieri studjajt fl-Università ta' Malta il-degree tiegħi fl-istorja u l-masters u iktar ma jmur dejjem iktar tibda tidħol fid-dettall tas-suġġett, iktar ma tibda taqra, iktar tibda tħobb dak is-suġġett u iktar jibdew ifaqsu d-domandi f'moħħok, jiġifieri xi ħaġa normali għal riċerkatur illi jibda bi stampa pjuttost vasta ta' kunċett jew ta' suġġett u iktar ma jibda jagħmel ir-riċerka iktar jibdew ifaqsu domandi. Kultant aħna niċċajtaw ngħidu tmur biex tipprova tirrispondi mistoqsija imma bl-informazzjoni li ssib ikollok ħafna iktar mistoqsijiet ġodda illi jiġu f'moħħok. L-appell tiegħi hu imxu pass pass. Se jkun hemm diffikultajiet naturalment, imma importanti li wieħed jiftakar li għal kull diffikultà hemm xi ħadd qed jgħin jekk hux min-naħa ta' Malta jew min-naħa tal-Istitut hawnhekk hemm xi ħadd min jista' jgħinek żgur m'għandix dubju. Sakemm wieħed isaqsi jifhem eżattament min jista' jgħinu u se jirċievi l-għajnuna bla dubju ta' xejn.